Il-budget tas-sena d-dieħla li se jkun ippreżentat nhar it-tnejn li ġej se jkun wieħed pożittiv u li se jibqa' wara n-nies. Għadda dan il-messaġġ ċar il-Prim Ministru Robert Abela f'kumenti mal-midja fit-tmiem is-summit tal-Kunsill Ewropew fi Brussell. Dik li nibqgħu wara n-nies. Dinja għaddejja minn momenti mhumiex faċli, però se nibqgħu aħna kompletament wara l-poplu tagħna biex nilqgħu kemm nistgħu mill-impatti jekk hux qed nitkellmu dwar l-inflazzjoni. Hemmhekk kellna tħabbira tal-żieda fil-paga minima nazzjonali diġà. Dik bija se nkunu qed inżidu iktar purchasing power lil dawk li jistgħu l-inqas fis-soċjetà tagħna u se jkun budget iva li se jkun kbur immens bil-prinċipji soċjalisti ta' dan il-gvern li rridu nħarsu dawk li huma l-iktar fil-faxxa ta' isfel tas-soċjetà tagħna. F'dan il-kumment Dr. Abela tenna li se jkompli jsostni lill-familji u n-negozji kif għamel b'dawn l-aħħar żminijiet ta' sfidi internazzjonali. Il-Prim Ministru sostna wkoll dwar kif il-budget tas-sena d-dieħla se jżid il-pensjonijiet biex jgħin in-nies jelbu l-isfidi. Perswas illi kieku kien ħadd ieħor qed imexxi l-pajjiż f'dan il-mument kien jaqa' għall-formula tal-awsterità, dik hija l-unika formula li kien jaf il-Partit Nazzjonalista meta kien imexxi jsib ruħu f'mumenti diffiċli, aħna f'mumenti ta' awsterità u ta' pressjonijiet kbar nirreaġixxu bil-kontra, nirreaġixxu billi nagħmlu budgets li jkunu aktar espansjonarji, aktar ġenerużi man-nies biex ninċentivawhom jibqgħu jimxu l quddiem lin-negozji, ninċentivawhom jibqgħu jinvestu b'hekk nemmen li nistgħu noffru Malta aħjar għal kulħadd.